Nemmnu li l-korsa ta' żwiemel tista' ssir waħda mill-aqwa fil-Mediterran. Kliem is-Segretarju Parlamentari Chris Agius f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha tħabbret is-sejħa internazzjonali għal konċessjoni tad-disinn, żvilupp, bini u operat tal-korsa ta' żwiemel fil-Marsa. Dan biex blajnuna tal-privat ikun immassimizzat il-potenzjal ekonomiku tal-kumpless tat-tiġrijiet ta' żwiemel. B'hekk bi pjan holistiku u b'faċilitajiet sportivi aħjar ikunu attirati iktar atleti u kompetizzjonijiet barranin biex bekk l-atleti tagħna jkollhom kompetizzjonijiet ta' livell ogħla fiex jikkompetu u jkun ta' għajnuna biex jiżdied it-turiżmu sportiv lejn pajjiżna. Fost il-kriterji li bih tingħażel l-iktar offerta vantaġġjuża, sostna Agius, se jkun li l-proġett jimmassimizza bl-aħjar mod il-valur ekonomiku tal-faċilità, speċjalment dwar il-ħolqien ta' postijiet tax-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari Agius saħaq li l-istorja tat-tiġrijiet ta' żwiemel f'pajjiżna tmur lura l-ħafna żmien u huwa konxju li sidien Maltin jinvestu fl-aqwa żwiemel possibbli. Għaldaqstant sostna li jeħtieġ inkomplu nsostnu dan l-isport li dejjem ġab riżultati sbieħ lejn pajjiżna. Tenna wkoll il-Malta Racing Club se jibqa' jgawdi awtorità u responsabbiltà li jorganizza t-tiġrijiet u jirreġistra żwiemel u annimali oħra sabiex jieħdu sehem fit-tiġrijiet. Agius żied jgħid li dan huwa proġett minn sensiela. Bdejna minn hawn, il-Marsa kollha jistħoq ilha attenzjoni speċjali, tlaqna mill-Marsa l-korsa ta' żwiemel, jiena ngħid forsi għaliex l-iktar faċli għaliex it's in operation, però mhux se nifqu hawn wara li jitlaq il-proġett tal-korsa ta' żwiemel tal-Marsa se nkomplu f'partijiet oħra li jinkludu l-Marsa, iċ-ċentru sportiv tal-Marsa. Il-korsa tal-Marsa bdiet topera waqt il-ħakma Ingliża fl-1868 u reġgħet inbniet mill-ġdid fl-1981. Fil-waqt li tingħata konċessjoni għal numru ta' snin, il-Gvern irid jassigura li l-iżvilupp tal-korsa llum għandu jitwettaq b'tali mod li ma jxekkilx l-operat. Dawk interessati li jissottomettu proposta għandhom jagħmlu kuntatt mal-Privatization Unit biex jiġbru kopja tad-dokument. Dokument li jista' jinġabbar sal-5 Ottubru fil-waqt li s-sottomissjonijiet jintlaqgħu sa 30 Ottubru.